Melvin Toma, il-middleman fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia ta' verżjoni li tikkontraddixxi direttament dak li kien xed Kenneth Camilleri kif ukoll Johan Cremona dwar il-laqa illi allegatament kellhom fil-Belt Valletta. Toma ċaħat li qatt iltaqa' ma' Camilleri fil-Belt minkejja li kemm Cremona kif ukoll Camilleri kienu qalu taħt ġurament li t-tnejn kienu ltaqgħu qrib il-Parlament. Toma qal li fil-fatt kienu li xtaq jiltaqa' ma' Camilleri sabiex jipprova jirrekordjaħ bil-moħbi iżda sostna li din il-laqa qatt ma seħħet. Skont Toma l-informazzjoni li kienet tasallu allegatament minn Kastilja kienet tgħaddi minn katina ta' persuni u qal li Johan Cremona kien jgħidlu li Keith Schembri kien jgħaddi informazzjoni lil Kenneth Camilleri b'Camilleri għaddija lil Cremona u eventwalment kienet tasal għandu. Toma tkellem ukoll dwar l-eks deputat Kummissarju Silvio Valletta u qal il-Fenek kien qallu li Alla ħares ineħħuh mill-każ. Toma rrakkonta wkoll diversi laqat li kellu ma' Fenek u Johan Cremona farmhouse fej Fenek kienet joqgħod. Qal li kienu jitkellmu dwar il-qtil u dwar il-flus. Parti oħra mixxieda fukat fuq il-biża li Toma qal li beda jkollu minn Fenek. F'okkażjoni minnhom Fenek taħ xi laħam biex jieħdu d-dar iżda Toma beża li l-akkużat seta' kienet jipprova javvelenaħ għalhekk rema l-laħam. Fis-sajf tal-2019 Fenek kien xtaralu biljett biex imorru flimkien Franza għal tiġrija ta' żwiemel. Toma qal li inizjalment aċċetta iżda ħassar kollox ġurnata qabel għax beda jibża li Fenek seta' joqtlu fi Franza. Toma però insista li dan kien biżbiża li daħħala f'moħħu u biss. Intant, Melvin Toma xed illi kien ġie avżat minn qabel li l-pulizija kienu se jarrestaw f'Novembru minn Jurgen Fenek u Johan Cremona. Toma kompla jixed illi Edgar Brinkat kien wissiew ukoll li l-Kummissarju tal-Pulizija ta' dak iż-żmien Lorenz Kutajjar kien jaf bir-recordings tiegħu. Madankollu Toma mela ċara li r-referenzi li kien jagħmel għall-Kummissarju tal-Pulizija fir-recordings ma' Cremona kienu bluff. Melvin Toma xed illi waqt ir-rejd illi wassal għall-arrest tiegħu il-pulizija kienu elevawlu flus, apparat elettroniku u l-karozzi kollha illi kellu. U qal li l-karozzi eventwalment ingħatawlu lura wara diversi battalji legali. Toma spjega li sussekwentament beħ dawn il-vetturi u uża il-flus biex iħallas multa ta' 75,000 euro fuq membru tal-familja tiegħu brabta mal-każ ta' ħasil ta' flus. Fix-xhieda tiegħu Toma semma wkoll il-proċeduri ċivili li għaddejjin fil-konfront tiegħu fejn qal li l-familja ta' Daphne Caruana Galizia qed tfittxu għas-somma ta' 2 miljun euro. Melvin Toma xed illi wara l-arrest tiegħu fittex apposta avukati u politiċi nazzjonalisti sabiex jgħinuh għaliex ma rridx avukat li kien iqis qrib il-Partit Laburista jekk kien se jikxef dak illi kien jaf dwar Jurgen Fenek. Melvin Toma xed dwar il-mument meta kien qiegħed quddiem il-Maġistrat Inkwirenti Neville Camilleri fejn spjega li dakinhar kien qal li Jurgen Fenek kien il-mastermind u ħallsu 150,000 euro. Ix-xut tal-istat ċed ukoll dwar il-proklama il-maħfra preżidenzjali mogħtija lil Melvin Toma ma kienx marbuta biss mal-assassinju iżda kienet tirrigwarda wkoll il-każ ta' ħasil ta' flus u sensiela ta' reati oħra. Fix-xhieda tiegħu Toma spjega li l-maħfra kienet tinkludi s-serqa mill-fera tal-HSBC f'Ħalbalzan fl-2010 meta kienu nsterqu madwar €1,000,000. Toma qal li kien ingħata parti mill-flus misruqa u li jen biex dawn il-flus jiġu reċiklati permezz tal-opera tiegħu marbut mal-lob tal-azzar. Il-maħfra kienet kopri wkoll l-attentat ta' serqa mill-HSBC ta' Qormi fl-istess sena. Dwar dan il-każ Toma qal li dak iż-żmien kienet jikri appartament fil-Mosta lil Darren De Bono magħruf bħala it-Topo u arrokkanta illi kien irċieva telefonata biex imur fl-appartament meta wasal sab lil De Bono ferut skont Toma huwa kien intalab jipprova jsib veterinarju biex jikkurah. Il-proklama ħada wkoll brabta mas-serqa mill-Casino di Venezia. Intant fl-awla bdew jinstemu recordings ta' konversazzjonijiet bejn Melvin Toma u Jurgen Fenek. F'waħda me recordings Fenek jinstema jipprova jikkalmah billi jgħidlu biex jibqa' kalm u ma jaġġilx. Intant fl-awla nstemet recording oħra li Toma spjega li waqt din il-konversazzjoni kien ċempel lil Mario De Giorgio. Fi-recording, Toma jinstema jgħid li Keith batu u li se jingħataw €1,000,000. Dan brabta mal-aħwa De Giorgio l-ħelsim mill-arrest li kienet tittiġi mweda minn Kastilja permezz ta' Kenneth Camilleri.